L-aħħar tarif ippubblikat ftit tal-jiem biss mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika bbażati fuq informazzjoni miġbura mill-Korporazzjoni għax-Xogħol u Taħriġ l-ITC iġib fix-xejn il-gidba ta' GonziPN li nħolqu 20,000 impjieg ġdid. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista għall-Affarijiet tal-Parlament Angelo Farrugia qal illi din l-istatistika turi illi mod reali kif bejn l-2008 u l-2011 inħolqu 9,922 impjieg ġdid, jiġifieri nofs il-figura li qed jikkwota GonziPN. U figuri li huma wkoll ċertifikati mill-Kummissjoni Ewropea. Allora ma tistax tajt 20,000 meta għandek ħolqien ta' xogħol f'4 snin ta' 9,900 jerġa' minn hekk. Minn da 9,900 3,400 u 500 minnhom biss li huma jobs full time, hija l-oħrajn huma kollha jobs part time. U minn dak il-jobs part time jerġa' iktar minn 50% minnhom huwa job part time bħala l-uniku job tagħhom. Ġifieri dan huwa falliment totali fil-qasam tax-xogħol. Iktar fatti illi preżenta Angelo Farrugia juru kif bejn Lulju tas-sena l-oħra u Lulju ta' din is-sena il-qatt baqa' dejjem jola. Id-deputat mexxej Laburista saħaq illi r-risposta ta' GonziPN għal qatt hija l-iskemi, iżda jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lil Partit Laburista jaħdem fi sħab mas-settur privat, filwaqt li jiġġieled ix-xogħol prekarju xi ħaġa illi l-gvern ta' GonziPN qiegħed jikkontribwixxi għalih. Aħna bħala Partit Laburista qed ngħidu isma' int fallejt, aħna mill-ewwel ġimgħat ta' gvern Laburista jekk nagħtaw il-fiduċja, gvern Laburista ġdid irid jirrispetta b'mod immedjat id-drittijiet tal-ħaddiema u ninvestu mal-privat biex noħolqu x-xogħol. Angelo Farrugia fakkar ukoll kif il-Partit Laburista qiegħed joffri wkoll garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin.